Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat kif l-għażla ta' Pawlu Porċ Olivier biex jiġġieled il-kawża ġudizzjarja tal-Partit Nazzjonalista dwar ispots tal-baġit u jinżammu milli jxandru fuq TVM ġiet imposta fuq il-kap nazzjonalista minn Karol Aquilina. Minkejja dan l-għażla deputat tal-Blue Heroes u l-fera estremista nazzjonalista ir-riżultat fi fjask ieħor la darba l-qorti remit il-barra l-argumentazzjoni bla sustanza li tresqet minn Porċ Olivier u l-Partit Nazzjonalista taħt it-titlu jużaw lin-nies kif jaqblilhom. Il-Gazzetta tal-Partit Laburista qalet li sorsi interni d-Dar Ċentrali tkellmu magħha komplew jixħtu dawl dwar kif jaħdem il-Partit Nazzjonalista. Saħqet kif fl-istess partit Porċ Olivier u meqjus bħala falliment politiku kbir u l-ar segretarju ġenerali li qatt kellu il-partit bi ftit wisq jew xejn ammirazzjoni lih. Mhux l-inqas għax wara li telaq mill-kariga beda perjodu twil fil-ħaddiema tad-Dar Ċentrali baqgħu bla paga. L-istess sorsi komplow illi l-għażla ta' Porċ Olivier fil-kawża biex il-PBS jaqaf ixandar riklamar tal-Gvern dwar il-baġit għas-sena d-dieħla sar bi ħsieb anke legalment kienu jafu li ma kellhomx argument. Iżda anke konxju li Porċ Olivier probabbli ma kienx se jġibha żewġ ma kellhom xejn jitilfu la darba ħadd ma jimpurta wisq mill-avukat Belti. Karol hekk jaħdem ma jiddejaq xejn jarmi lin-nies l-aqwa li tgħaddi tiegħu u Bernard iċedilu f'kollox għax jibża minnu u mill-fazzjoni estremista fil-Partit Nazzjonalista li taħħa Karol huwa wieħed mill-perċimes qalu s-sorsi tal-Kulħadd fis-sentenza tagħha li mħallef Miriam Heyman mhux biss spjegat li hu diffiċli toffroq baġit u kull riklam tiegħu anke huwa edukattiv mill-lat politiku marbut miegħu. Iżda wkoll sabet kif il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ukoll mexa bl-istess mod u xandar spots politiċi marbutin mal-baġit. B'din l-istess kawża il-Partit Nazzjonalista ukoll talab li jintbagħtu l-ħabs il-ħaddiema tal-PBS brabta ma' disprezz lejn qorti.